Kważi 500 paġna kollha b'kundanna ċara lejn il-Gvern u l-awtoritajiet, inkjesta iebsa immens daqqa ta' ħarta l-governanza l-istat huwa responsabbli. Il-ġurnali tal-ħamis kollha kelma waħda wara l-pubblikazzjoni tal-inkjesta li saret dwar il-każ traġiku ta' Jean Paul Sofija, żagħżugħ li miet f'sit li ma kien ikkontrollat mill-ebda awtorità regolatorja. Bl-inkjesta tajt li saru żbalji ħoxnin li xi ħadd għandu dmir illi jerfa' responsabilità tagħhom. Dan għandu jkun l-istat. Ir-rapport tal-inkjesta pubblika jgħid li x-xena ta' dakinhar li seħħet traġedja f'Kordin għandha tibqa' stampata fil-memorja kollettiva tal-pajjiż u trid tibqa' xena ta' għajb u mistħija daqqa ta' ħarta għal governanza tajba. Jien ma nixtieqx li jibni kumit għal xejn u laqqas il-vittmi kollha li kien hemm qablu sewwa. Nixtieq ukoll nirringrazzja ħafna s-support li sibt minn il-ħafna u nisperaw li nimxu l-qudiem għal riforma li taħdem. Kien propju 3 ta' Diċembru tal-2022 meta binja f'Kordin li kienet għadha fi stat ta' kostruzzjoni krollat. 5 persuni kienu ndarbu u żagħżugħ ta' 20 sena Jean Paul Sofija tilef ħajtu. Dwar dan l-inċident traġiku kienet infetħet inkjesta maġisterjali, però Jean Paul Sofija riedet il-verità kollha, riedet inkjesta pubblika u għalhekk il-Partit Nazzjonalista jnaqat ma' din is-sejħa ta' li kienet għaddejja minn martirju wara li tilfet il-bena. Meta l-Partit Nazzjonalista ressaq il-mozzjoni fil-Parlament, il-Labor u l-Prim Ministru ivvotaw kontra. Fl-istess ġimgħa qabel ħarab bil-jott sakemm 3 jiem wara kien kostret jagħmel U-turn u baxxa rasu għal pressjoni tal-poplu illi nġabar quddiem Kastilja fi protesta. Intant wara s-seduta tal-erba' Roberta Bela ma ta' ebda kummenti lill-ġurnalisti u ma wieġeb xejn għas-sejħa tal-Partit Nazzjonalista li għandha tintrefa' responsabilità politika minnu u minn 3 ministri tal-Gvern. Kif għadu għaw il-Ministru Zrinzo Azzopardi? Jiena nsaqsi Prim Ministru, kif għadaw il-Ministru Mirjam Dalli, il-Ministru Silvio Xkembri, min se jerfa ir-responsabilità? Tittara int ukoll li terfa ir-responsabilità tan-nuqqasijiet kollha tagħhom u anki tiegħek kemm qabel u kemm wara il-mewt traġika ta' Jean Paul Sofija. Robert Cremona, Net News.